عينك هاي فين ملي مهابا فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nġbarna hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fil-ottava tal-Għid u qegħdin ukoll fin-novena tal-Ħnina Divina. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Margaret Buttigieg. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħed mill-biet tad-dinja, il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li bih ġajt ħabbibna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidej li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan, flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara il-fejqan tal-Magħtub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, rasqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Saduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u fl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emmnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittiba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom, intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan. Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb, kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fieq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel hu hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dini il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-Mulej.
Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajajdu wuliet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajajdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna, dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina ir-risk, imbirek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxiepli tiegħu kienu flimkien. U Xmun Pietru qalilhom sejjer nistad. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxiepli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u imbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxieplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan. Għalhekk Xmun Pietru kif semma li kien il-mulej xieħed fuq il-libsa ta' fuq għax kienu għoddu weri u intafa' l-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kinux imbedew wisq mill-art imma xi 100 metru biss resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom battu. Xmun Pietru tala fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli ma s-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resa qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej tifħir? Kemm hu sabiħ il-qari ta' dan iż-żmien ta' dan iż-żmien tal-għid din l-ottava. Qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli u mill-Vanġeli li jirrakkuntaw deriet ta' Ġesu. L-ewwel lezzjoni li smajna tkompli ma' dawk li qrajna tal-bieraħ u tal-bieraħ l-ula. Ejja l-konsegwenza tal-miraklu li jagħmlu Pietru u Ġwanni fil-bieb is-sabiħ tat-Tempju meta kien hemm dak il-mifluġ u qajmuh. Imma bħalma jiġri dejjem meta tagħmel xi ħaġa tajba lesti biex taqgħod fuq rasek. Ikun hemm il-qassisejn u l-barat l-orrif tat-Tempju u s-sadduċej u li ma jieħdux pjaċej.
Għaliex ma ħadux pjaċir? Għaliex il-qassisejn u l-gbarat tat-tempju, l-għodrif tat-tempju, kellhom jisom il-monopolju tal-predikazzjoni fit-tempju, kif dawn issa qegħdin jippritkaw. Ħadulhom ix-xogħol. Is-Sadduċej laqas ħadu pjaċir, għaliex dawn qegħdin jitkellmu fuq il-qawmien ta' Ġesu u l-qawmien mill-imwiet. U s-Sadduċej din ma kinux iniżluha. Allura iddalsu. Innu taw ftejt li meta tidħol ir-reliġjon jaqbad in-nar. Ara, dan il-miraklu qabbad in-nar. Jarrestaw lil dawn l-apostli u jkollu b'okkażjoni biex jaraw bliema dritt qegħdin tagħmlu dan intom. Fisem min qegħdin tagħmlu dan. Ara din id-diffikultà tkun opportunità għal dawn l-apostli biex ixandru lil Ġesu. Jgħidilna San Luqa hawnhekk f'din is-silta. Pietru mimli bl-Ispirtu Santu. U jwieġeb dak Ġesu li intom sallabtu għam il-mewt u għadu ħaj. Ara, bis-saħħa tiegħu fismu li sar dan il-miraklu. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku fid-diffikultajiet, taħt il-qoxra tad-diffikultajiet, naraw ukoll opportunitajiet. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Nitkellmu fuq il-Vanġelu. Qegħdin fil-kapitlu 21 ta' San Ġwan, l-apostli marru jistadu bħas-soltu u Ġesu marru jistadu ma qabdu xejn għalilna San Ġwan hawnhekk. Rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Min jaf xi frustrazzjoni kellhom, min jaf x'delużjoni kellhom dawn is-sajjieda li rridu jaqgħu l-ħubża ta' kuljum, għamlu lejl jistaħdu u ma qabdu xejn jgħidilna San Ġwan. Filgħodu ma s-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt u huma ma kinux jafu li kien Ġesu. Għalilhom għandkom xi ħaġa x'tieklu. Le weġbuh. U Ġesu jagħtihom kman twadbu x-xibka. In-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. U dawn obdew. U jiskopru li dak kien Ġesu. Ara dan il-miraklu jsegwi l-istess skema tad-deriet. L-ewwel ma jarfux il-Ġesu ma jkunux jafu minnu, imbagħad jiskopruh, imbagħad isiru missjonarji, isiru xhieda tal-qawmien. Dawn ir-rakkonti qegħdin nisimgħu f'dawn il-ġranet, id-dixxipli ta' Emmaus, id-dixxipli l-oħra dan l-episodju. L-ewwel ma jarfux lil Ġesu, imbagħad jiskopruh, imbagħad isiru apostli, isiru xhieda tal-qawmien ta' Ġesu. L-istess ħaġa li rridu nagħmlu aħna. Il-kelma talla trittenna biex narfu fejn hu Ġesu. Il-preżenza ta' Ġesu. Dan Ġesu ħaj qiegħed qrib tagħna u aħna jekk insiru ħbieb tiegħu, jekk niftħu qalbna għalih, insiru xhieda tal-qawmien tiegħu mill-mewt. Interessanti f'din is-silta. Ġesu l-ewwel jitlobhom xi ħaġa x'jieklu, għandkom xi ħaġa x'jieklu ħbieb. Imbagħad hu stess jagħtihom x'jieklu. U stess jagħtihom x'jieklu, l-istess bħalma jagħmel is-soltu fil-Vanġelu. Lis-Sammaritana pereżempju. L-ewwel jitlobha ftit ilma, imbagħad jgħidilha jien għandi ilma aktar minnek. Ara. Fit-kattir tal-ħobż l-istess. Għandkom xi ħaġa tal-ikel, għandkom xi ħaġa xi ħobż. U jagħtu 5 ħobżiet. U Ġesu jagħmel miraklu ikbar. Ġesu kull ma jkun irid il-ftejt minn tagħna, ftejt biex imbagħad ikattru u jimla d-dinja bih. Interessanti wkoll dak id-dettall
ix-xibka mimlija b'dak il-ħut u ma tqatteċ. Il-padri tal-Knisja jaraw f'dan is-sinjal il-Knisja. Il-Knisja mimlija b'varjetà kbira imma ma titqattax. Iżżomm l-għaqda. Ġesu resaq qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Hemmhekk jinfetħulhom għajnejhom u jaraw li kien Ġesu ħaj fosthom. Ara x'differenza. L-ewwel il-ħajja tagħhom kienet vojta, kienet sajda li ma qabdu xejn, delużjoni, imma ġissa hemm Ġesu, il-ħajja tagħhom mimlija. X'differenza. U naħseb dan mhux għall-apostli biss imma anke għall-ħajja tagħna. Meta nkunu mingħajr Ġesu, ħajjitna tkun vojta, meta jkollna lil Ġesu fid-dħajsa ta' ħajjitna, il-ħajja tagħna tkun mimlija u tagħti l-frott. Nesqu bil-fiduċja għall-mejda tal-kelma u tal-ħobs tal-ħajja li fiha niċċelebraw bil-ferħ il-qawmien mill-mewt tal-mulej tagħna Ġesu Kristu u nitolbu lil Alla l-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja. Aħna ngħidu isma' u Alla it-talb tagħna nitolbu. Isma' u Alla it-talb tagħna. Biex fil-Knisja ma jonqsu qatt il-vokazzjonijiet għall-Ministeru tax-xandir tal-kelma u tas-sagramenti nitolbu. Isma' u Alla it-talb tagħna. Biex il-mexxejja tal-ġnus jarfu li s-salvazzjoni tal-umanità tikkonsisti filli kulħadd jilqa' lil mulej Ġesu bħala feddej u sit tal-istorja tal-bnedmejn nitolbu. Biex il-ħaddiema jkollhom garanzija tad-dritt tax-xogħol u tal-għajxien tal-familji tagħhom nitolbu. Biex aħna nintebħu bil-preżenza tal-mulej Ġesu fil-ġrajiet ta' ħajjitna u naħdmu għat-kattir tas-saltna tiegħu nitolbu. Arruħ Margaret Buttigieg li għalli qed nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa biex il-mulejja tiegħha il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana. Tolbuk mulejja għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina wkoll li narfu l-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna nitolbu. Tolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma, inti taf xi ħtiġijiet għandhom, għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk ukoll mulej għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Fl-aħħar nett qegħdin fil-novena ta' Ħnina Divina nitolbuk mulej għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għall-konverżjoni tal-midien bejn nitolbu. Ħares mulej Alla tagħna lejn il-Knisja tiegħek li qed tiċċelebra bil-ferħ il-misteru tal-Għid ta' Kristu. Għatija li tara fi żjara tiegħu u x-xandar li fi Kristu biss hemm is-salvazzjoni. Bi Kristu siedna. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ikbar
rodulek il-ġid. Alleluja, alleluja, alleluja. Nidmu qoddimek u għamli kun joġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddaf. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Wettaq mulej l-offerti tal-għejd li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqadu l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar nxandruha f'dan il-jum li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fl-għoli tasmew, imbierek minn ġej, isem il-mulej, Osanna fl-għoli tasmew bied. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Margaret Buttigieg li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-bejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk
għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti f'ismek wied, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem ħallini danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja.
Salvatur livdeitna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Addis qawwi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena, kollok tjiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, qawwietu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluja. Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Xerra dejjem mulej ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġalbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Marija jifraħu